Hello, jina Kurt u f'dal video ħankun qed naqsam ftit x'naħseb dwar Jack and the Beanstalk, is-solo Panto ta' Chucky b'kitba u direzzjoni ta' Vikesh Godhwani. Diġà kelli l-privileġġ li kont rajt is-solo Panto li kienu tellaw is-sena li għaddiet. Allura jiena u dieħel fiha kien hemm żewġ affarijiet li kont naf żgur li għandi nistenna: camp u chaos. U tnejn li huma ngħidhom bl-aktar mod pożittiv. Jiena l-Pantos kbirt bihom. U kombinazzjoni niftakarni l-ewwel Panto li qatt rajt kien appuntu Jack and the Beanstalk li jidher li kienu tal-ewwel masquerade bejn l-2008 u l-2009. U Panto ifisser ħafna lija għax propja kienet il-ħaġa li ta' età bikrija kienet għenetni niskopri kemm veru nħobb it-teatru u għalhekk xtaqt naqbad ma' dawn iż-żewġ temi. Camp sintendi għax fis-solo Panto għandek l-elementi kollha esagerati u stravaganti ta' Panto tipiku, u chaos għax għandek il-partijiet kollha qed isiru minn drag queen waħda. Li għamel l-esperjenza veru tal-ġen, imma mhux biss għax id-dejjem spiss tkun l-aktar irwol memorabbli, imma għax dil-produzzjoni fiha sens veru qawwi ta' self-awareness li tagħmel differenza sħiħa. Fi kliem ieħor, meta jkun hemm jinnaf ċajta ħamalla ma tinħass sforzata għax iż-żewġ partijiet kemm l-udjenza u kemm minnu fuq il-palk jafu li qed isir bi ħsieb. U meta ngħid ħsieb mhux għax qed nippretendi xi ċajta intellettwali imma taħdem fil-kuntest tax-show. Naturalment hemm l-iskript u jekk familjari ma' Panto għandek idea fejn ħatkun sejra l-istorja, imma l-aqwa għodda fl-opinjoni tiegħi li attur jista' jkollu f'produzzjoni bħal din hija l-kapaċità li fit-triq jimla l-vojt bl-istil personali tiegħu biex l-udjenza tħossa li qed tesperjenza xi ħaġa personali minn fuq li titħaq u ġieli toxa. Dik bla dubju l-aktar ħaġa li tolqotni fid-dames imma f'dal każ f'Chucky b'mod partikolari, kemm trid tkun tajjeb timprovizza, li tieħu spunt mill-udjenza u tipparteċipa magħha. Xi ħadd jinnaf jgħaddi kumment u inti dak il-ħin issib mod kif iddawwarha favorik u favur l-istorja. Imma mbagħad ukoll tibni fuqha u tara kif jirnexxielek iddeffisha nkiss inkiss bħalli kieku maħsuba bil-qudiem. Jiġifieri produzzjoni bħal din għalija divertenti għall-aħħar għax anki jekk tinqala xi problema jew isir xi żball, ma jinħass li huwa żball għax qisek tfaqqa subajk u ssib mod kif iddur magħha. Jien vera nħoss li Chucky kapaċi jagħmel hekk. Meta jkollok produzzjoni ddur madwar figura waħda biss, faċli tinħass indulġenti jew vanituża. Veru ma naħsibx li hu l-każ b'da show, għax l-abbilta li tieħu dak li qed tagħmel b'serjetà imma mhux lilek innifsek b'wisq is-serjetà mhijiex komuni daqs kemm forsi jaħsbu xi wħud. Issa ovvjament jgħin li dan umorizmu li jirreżuna ħafna miegħi. Imma forsi ħadd ieħor isejba wisq ħamalla jew wisq baxxa. Produzzjoni bħal din fl-opinjoni tiegħi tippermettilek tilab b'dak il-fatt li anki jekk da show ma jaqbilx ma dak li qed tistenna, xorta jirnexxielu jdaħlek fid-dinja u tapprezza xemm. Issa ħaġa li ħassejt li setet inħadmet ħarir aħjar hija distinzjoni meta Chucky jaqleb bejn karattru ieħor. Xi ħaġa żgħira bħal jinnaf aċċessorju li tista' taqbad u tinża jew tilbes. Din ħassejta li s-sena li għaddiet inħadmet ħafna aħjar minn dis-sena. Issa kifett il-kaos u l-ġen f'show bħal dan jagħmel sens, imma dan kien wieħed mill-ftit mumenti li ħassejt il-kaos aktar qed itellef milli jżid mal-esperjenza. U apparti minn hekk veru xtaqt illi il-Beanstalk innifisha ntużat ħafna aktar. Mhux biex nagħti spoilers, imma dak il-Beanstalk huwa kapulavur u mhux qed nażaġera, imma veru kien impressjonanti kemm kif inkorporaw fuq il-palk u kif inħadem nnifsu. U nħassejta naqra opportunità mitlufa li ma sabux mod kif jinkorporawh aktar minn mument wieħed. Issa, ma rridx nagħti l-impressjoni li rrovinaw l-esperjenza, jien veru ħadd gost nara, u min jidħol għalija naħseb għandu jżomm f'moħħu li żufjat kollu li ħadd inserta huwa ntis biex ħadd ieħor jitħaq miegħek u mhux jitħaq bik. U dik il-ħaġa li rawmit li tant imħabba lejn il-Panto, kemm jekk hemm 20 persuna fuq il-palk u kemm jekk hemm persuna waħda.